Din il-ġimma ġew imħabbra l-Eurovision Awards 2025. Fost ir-rebbieħa ta' din is-sena Malta rnexxielha tikseb żewġ unuri, il-Best Music Video u Miss Congeniality mogħtija lill-artista Mirjana Conte. Jiena nemmen ħafna fit-talent Malti u nemmen ħafna fit-team tiegħi, kollha bravissimi u kienu jiġu fuqna jgħidulna wow. Collected efforts flimkien joħolqu prodott bħal video ta' serving. U anke meta taraħ il-video jidher li hemm ħafna xogħol. Jidher li hemm ħafna efforts ta' ħafna nies li jkunu behind the scenes li forsi ma tantx jidhru wkoll. I'm honestly so proud. Unur ieħor huwa dak li mar direttament ant il-kantant tan-nefisha, dak ta' Miss Congeniality. Premju simboliku li nata lil parteċipant li jkun magħruf għas-simpatija u spiritu pożittiv tiegħu. Miss Congeniality. Jiena għamilt promise miegħi nnifsi u għamilt promise ukoll u statement ma' team u ma' team tal-PBS ukoll qedtilhom jiena ħanibqa' jiena mill-bidu sal-aħħar. Jiena bniedma ngħajjad, bniedma ngħidha kif inħossa, bniedma daħkana u hekk ħanibqa' mill-bidu sal-aħħar. Jiġifieri hekk għamilt u id-dinja ħadet ħafna pjaċir biha dik il-ħaġa, so I'm very, very grateful. Unuri oħra marru għand l-Awstrija li spikkat bil-kantant JJ li mhux biss rebaħ l-Eurovision Song Contest bil-kanzunetta Wasted Love, iżda kiseb ukoll premju għal-leħen eċċezzjonali. Oħrajn ingħataw lill-artisti mill-Finlandja, il-Latvja u l-Ġermanja għall-istil, il-koreografija u l-prestazzjonijiet tagħhom. Il-kol kemm huma saru ħbieb ma' Mirjana Conte u kif qalet lil TVM News dan kollu ġara bis-saħħa tal-Eurovision li ser tkun qiegħda ssegwi passjoni kbira din is-sena. Il-Eurovision dis-sena ħansegwi ovvja bil-fors. U nixtieq ħafna li nkun qed hemmhekk. JJ rebbieħ qiegħed jipprova biex ikollna xi tip ta' intervilect, ovvjament ta' question mark. Jaf ma tiġrix imma we keep our fingers crossed li tiġri forsi. Ikolli ngħid xi ħaġa li ġarrejt dis-sena hija għandi ħbieb madwar id-dinja kollha.